dan huwa ir-rapport tat-temp. Illum ġa kulħadd induna u jħass għamel daqsxejn frisk iktar mis-soltu. Għalhekk se ntukom daqsxejn rapport ħanajdulkom minn fejn ġej dan il-frisk, minn fejn ġej dan il-frisk. Il-frisk ġej minn naħa tal-Grigal. Fejn sejjer dan il-frisk? Mill-Grigal il-frisk sejjer li naħa tal-Beach. Kif indunajtu il-frisk sejjer naħa tal-Grigal għal-Beach. Din il-kesħa fina li qiegħda tagħmel itweġġana l-Adam, nispera li qegħdin id-dar tossu sħana, ndawri mal-heaters. Se nispjegaw il-għaliex il-frisk ġej mill-Grigal għal-Beach. Raġuni għaliex il-frisk ġej mill-Grigal għal-Beach u mhux mill-Majestral għax-xlok. Huwa mħabba l-fatt li l-aħħar li nefaħ il-riħ mill-Majestral għawdex intlaqat wisq qawwi u bħalma tista' taraw fil-mappa resqet lil hawn. Allura biex nefitaw iktar kolliżjonijiet minn dat tip. Aħna qed nisperaw li r-riħ issa jkompli jaħkem lejn naħa tal-Beach. Sewa nitkellmu dwar ix-xita. Dal-aħħar għamlu 5 pulzieri xita f'4 sigħat. Għaliex għamlu 5 pulzieri xita f'4 sigħat? Għawek din id-domanda kienet daqsxejn fina, ħajkonna nagħmlu daqsxejn ta' Iva? Għajsi, grazzi. Dik id-domanda ninsewa dak kien ir-rapport tal-bieraħ. Ma għamlux 5 pulzieri xita illum għamlu l-bieraħ. Inkomplu bir-rapport, għawek qed taraw ix-xita. Għada filgħodu kmieni għandha titla' x-xemx bejn is-7 ta' filgħodu u nofsinhar. Aktar tinżel minn wara l-nofsinhar sas-6. Bejn is-6 u nofsinhar tal-għada kapaċi terġa' titla' x-xemx darb'oħra. Kif qegħdin taraw peress li huwa nċert it-temp hawnhekk għandna simbolu tal-isħab max-xemx max-xita u ftit rat. Dak jissimbolizza taħwit fit-temp, temp instabili ħafna. L-aħħar affarijiet li xtaqna ngħidu up to date speċjalment għas-sajjida. Mela, kif tistgħu taraw f'din il-mappa hawnhekk għandna t-temperaturi għal-għada minimi Valletta 1, Victoria 2, Imtarfa 4, Slima San Ġiljan xejn b'xejn. Dak ir-riżultat li spiċċaw dan ir-rapport tajjeb tat-temp u naddukom direttament għal pubbliċità qabel il-programm li jmiss ma ħdix se ngħidulkom x'inhu hija sorpriża kbira llejla. Jekk trid tkun tal-life, mawx ħlief tużaw dan il-prodott ġdid. Tajjeb wisq għal dan ix-xogħol. Ma jfalli qatt. Inti tista' tfalli mhux hu. Isimgħu ġejja. 2, 1. Monti a casa issa f'Malta. Insemmilkom. Il-lejla qed nintaqgħu il-Kumitat tal-Kunsill ta' Kemmuna l-ewwel darba quddiem it-telekamera biex intukom idea xi ppreparajna bħala kunsill biex noġbu il-popolazzjoni ta' Kemmuna u biex naġevolaw il-pajjiż ħajimxi l-qudiem fis-sliem. Kif rajtu mill-banner tagħna
Aħna l-atteġġament prinċipali huwa li rridu sħubija fil-Komunità Ewropea qabel ma tidħol Malta. Biex ikolkom idea kemmuna x'inhi, għandi ftit statistiċi interessantissimi. Kif qegħdin taraw, din hija l-gżira ta' Kemmuna. Popolazzjoni 35. Reliġjon Evanġelista. Banek 5. Infatti għadu kif daħal iċ-Chase Manhattan ukoll. ZS 540. Il-flus tagħna ngħidulhom skudi. Il-gvern komunist, l-ekonomija nieżla u skejjel 5. L-ewwel ma rridu nagħmlu hawnhekk ħdejja għandi l-perit Mikil Parlato Ruġġier li huwa s-sindku se jkellimna ftit dwar l-infrastruttura ta' dan il-pajjiż hekk ħelu. Nirringrazzjak Annibale. Mela, l-ewwel ħaġa li nixtieq insemmi qabel ma nibda nispjega dan il-proġetti kollha li għandna imħejjin għalikom. Nixtieq nirringrazzja l-34 kostituent li votawli u bekk jiena sirt sindku ta' Kemmuna u nirringrazzjakom tal-ċavetta li tajtuni bħala simbolu tas-sindku ta' Kemmuna. Issa biex niġi minnu fih għal proġetti sbieħ li għandna lesti pjanati għal din l-iżola sabiħa tagħna. Bħalma qegħdin taraw hawnhekk aħna qegħdin nikkonsultaw mal-Planning Authority sabiex nibnu freeway miċ-Ċirkewwa sal-Imġar Għawdex, però li tgħaddi mill-gżira tagħna via Santa Maria bħalma qed taraw hawnhekk. Issa, qabel ma nkompli nispjega dan il-proġett, ħandur fuq Peter Sidney Pollock ħalli jispjegana id-diffikultajiet u l-ostakoli li ħansibu biex inwettqu dan il-programm. Skużam. L-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid, nirringrazzja ħadila qabel is-sindku bħala spjun kont nafa li ħadoli li sindku. Rrid nirringrazzja it-34 jew 32 għax ma nafx votajt li xint. Ġifieri jiena ngħidha ma nisħix. Jiena propjament iktar minn fuq dawn l-affarijiet nixtieq nitkellem fuq il-karozza li ħallejt warajja qabel ma tlaqt. U taraw bajnejkom is-sitwazzjoni preżenti tagħha. Dan mhux sew. Jiena ma naqbilx. Jiena, skużani ħallejtek titkellem jekk ma importax sul sindku, jiena li interessani ħafna. Huwa dan. Il-karozza tiegħek waslet dan l-istat. Dan huwa kollu tort ta' nuqqas ta' pjanar għax aħna ma m'għandniex windbreakers, ma kenniex windbreakers biex inżommu r-rax tal-baħar u bħalma tista' tara li sowni ħareġ daqsxejn sadit. Pero għawek għandek 4 fsit ukoll, Sewa. Aħna qegħdin nipproponu li nagħmlu daw il-windbreakers mal-kosta kollha tal-Majestral u tal-Grigal ħalli propjament nevitaw każijiet bħal daw fil-futur. Kompli. Għandek raġun mela, jiddispjaċini li forsi ħaftek daqsxejn blerre. Però issa jekk tagħmlu l-windbreakers aħna nixtiequ wkoll li jkollna ftit ħaxixa sewwa. U il-windbreakers jekk ikun hawn il-ħaxixa f'idejn in-nies kif qiegħda hekk Għawdex sewwa m'għandhomx. Kemmuna grazzi tal-Alla għandna ħaxixa u qiegħda f'ħalqhom ara. Tistgħu tarawha, sinjuri telespettaturi. Jiena jidher li jekk tagħmlu l-windbreakers jiena kuntent inħalli l-karozza ssir li hekk. Però jien xtaqt ukoll nitkellem fuq dal-oġġett. Da jfakkarni f'ħafna affarijiet, naħseb it-telespettaturi jaqblu miegħi jien kemm naħilu il-biċċa ta' fuq biss ukoll tfakkrek xi ħaġa.
Aħna qed nitkellmu llum is-suġġett ewlieni, sess qabel iż-żwieġ. Aħna bħala rġiel għax Mabli ma qalx kemm huma mill-35 irġiel u nisa. Infatti l-istatistika. Sewwa ħadifilek biex tkompli għax ingħada qed jinkwetani ħafna. Sewwa wisq. Mhux qed daħħalhom noħroġ ċertu affarijiet. Il-problema tas-sess hija din. Anzi, pjuttost għandha tkun il-kontra għaliex aħna qegħdin fuq din il-gżira 10 irġiel kontra 25 mara. 3 minnhom biss huma tfal. Tajdi għalfejn għandkom 4 skejjel, ma dan qed naħsbu fil-futur. Niskużaw ruħna b'dak il-tuħ qasir li kellna. Qabel ma ngħaddi għall-Perit nixtieq nagħmillu domanda oħra kif qiegħataw. Naqbel mas-suġġett li qala Peter Sidney Pollock fuq is-sess. Iżda issa jien nippreferi nitkellem fuq xi ħaġa oħra li naħseb li importanti ħafna. Kemm huna għandna karozza waħda. Qegħdin nippjanaw li jkollna aktar minn waħda, infatti hawnhekk qegħdin taraw tnejn. Waħda ġejja u l-oħra sejra. Dan jfisser li l-freeway għandha tkun wiesa' Nerġgħu niskużaw ruħna, il-freeway għandha tkun wiesa' biżżejjed biex jgħaddu l-karozzi kollha. Ħajġu ħafna minn Malta u minn Għawdex insomma ħajkonna ħafna problemi ta' traffiku. Sur Perit x'ħadd tipproponi fuq dan il-problemi? Se nagħmlu traffic lights, se nagħmlu zebra crossings għall-poplu tagħna, se nagħmlu sabiħ.